Matul l-2010 diversi ministeri u dipartimenti tal-Gvern nefqu sustanzjalment aktar mill-ammonti li kellhom jonfqu skont il-budget għal dik is-sena. Fl-istess waqt 4 ministeri u dipartimenti tal-Gvern naqsu milli jibagħtu ir-returns tagħhom għas-sena li għaddiet. Fir-rapport tiegħu l-awditur sab qatt sostanzjali ta' nuqqasijiet brabta ma' xiri ta' karozzi u safar. Fil-każ tal-Ministeru ta' Għawdex immexxi minn Giovanna De Bono, l-awditur sab li nataw direct orders biex inxtraw affarijiet li jaqbżu is-6,000 euro. Dan sar kontra r-regolamenti għaliex għal xiri ta' dan il-valur suppost jinħareġ tender. Identifikati wkoll nuqqasijiet fl-iskema tal-Smart Card, bl-Awditur Ġenerali jgħid li l-amministrazzjoni u l-monitoraġġ tal-iskema mhumiex effettivi. Żvelati wkoll nuqqasijiet fiż-żamma tal-petty cash fil-Emcast. Fid-Dipartiment tas-Saħħa l-Awditur Ġenerali innota li r-regolamenti għax-xiri mhux qed jiġu mħarsa u jsemmi kontroll mhux adekwat ta' nfiq minn ċentri tas-saħħa. Għal darb'oħra wkoll fil-qasam tas-saħħa jissemma kontroll intern fqir ħafna fil-qasam tal-għajnuna medika b'xejn, jiġifieri l-ħruġ tal-kartuna r-roża u s-safra. Aktar dettalji dwar in-nuqqasijiet li identifika l-Awditur Ġenerali fil-Ministeru u Dipartimenti tal-Gvern se jgħaddihom One News fil-jiem illi ġejjin.